ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. ġejjata. ċikku ċafla sillu. ħanaqralkom qabel tiġi. ċikku ċaflas kien tifel qisajjar ta' madwar 7 snin u kellu xarun berfel u kannella u għajneħ ħodor. ċikku kien jagħmel parti mill-familja ta' 4 persuni, ommu, missieru, oħtu u hu. ċikku kien imur tajjeb fl-iskola però kellu difett. Kien traskurat u kien iħobbi ċaflas kull ma jiġi fidejh. Darba waħda waqt ħin li kell il-familja ta' ċikku kienet bil-qeda mal-mejda lesta biex tikol pizza. Imħawra li jom ċikku ċetta kienet għadha kemm lestiet. Wara li qalu t-talba ta' qabel li kell ċikku mingħajr ma ħasiba darbtejn, qaba biċċa pizza fidu u beda jikola bla ma juża l-pożati. Il-ġenituri tiegħu tgħidx kemm dew ħarsulu bl-ikraħ, imma ċikku qas biss induna, daqs kemm bdiet tinżillu għasel. Ġara iżda li f'ħakka tajn il-pizza waqgħetlu min idu u ċċafalset mal-art. Qalb ċikku għamlet tikk. ċikk, qedtlek kemm il-darba biex ma tkunx traskurat u ma tċallas l-affarijiet mal-art. Qaltlu ommu bil-erra. Issa ra x'ġara, mhux ta' xejn jgħidulek ċikku ċaflas. ċikku xejn ma ħagos biċ-ċanfira li tagħtu l-mama u ddispjaċi ħafna però kien xaf kif ħajamel biex jirranġa d-difett li kellu. L-għada, sebaħ jum ġdid ta' skola u bħalma jagħmel kull jum ċikku libes l-uniformi b'mod traskurat u dlonk tela qalon it-triq. Hekk kif wasal l-prigrada tal-iskola li ma ħilsieħbu ċensu u ma selmu lil xulxin. Bonġu ċikk, sebaħ jum ieħor, kif int? Staqsih ċensu. Bonġu ċens. U insomma, ngħidlek il-verità qom bil-għaġla llum dik ommi dejjem taġġinni ma mhux nasal tard l-iskola. Gerger ċikku. Biex ngħidlek indunajt għali qomt maġġel għax għandek il-lazz maħlul. Qis li taqflu għax ma lajtaqa' xi waqa' u ssieħ ċensu. Iva, sewwet tgħid, issa nagħmlu m'hemmx għaġla. Qallu ċikku waqt li olla spallih. Fil-pront semaw il-qampina tal-iskola doqqu flimkien imxew u daħlu ġewwa. Il-lazz ta' ċikku baqa' ma nqafilx. Bdew il-lezzjonijiet u waslu l-ewwel break. ċikku kien ikun fuq ix-xwiek sa ma jasal dak il-ħin peress li fih il-purtinara kienet qasmilhom tazza ħalib kull wieħed. It-tfal għadu fil-lira waħda wara xulxin, kulħadd lest bit-tazza tal-plastik f'idu. Madamx ma messu ċikku biex ukoll jieħu l-ħalib. Il-purtinara mlitlu t-tazza sax-xifer għax kienet taf kemm kien jogħġbu. Però hekk kif għamel l-ewwel pass biex imur lura f'postu, ċikku tfittxkel fil-las taż-żarbum li kien għadu maħlul. Bum! It-tazza u l-ħalib li kien hemm fiha olew mas-saqaf u ċikku waqa'. Fira li tagħtu l-purtinara u ddispjaċi ħafna. Imma ma kienx jaf kif ħajirranġa dad-difett li kellu. Sabu tgħidx kemm daħqu bih waqt li l-purtinara nitu jqum minn mal-art u b'ton irrabjat qaltlu: ċikk, qedtlek kemm il-darba biex ma tkunx traskurat u ma tċallas l-affarijiet mal-art. Issa ra x'ġara, mhux ta' b'xejn jgħidulek ċikku ċaflas? Għajtet miegħu il-purtinara. Bħal kull nhar terba fl-għaxija, dakinhar ċikku kellu l-lezzjoni tal-arti. Dan kien il-passatemp favorit tiegħu. Minn mindu kellu 3 snin. Huwa kien imur għal qalbu ħafna l din lezzjoni. Is-Sinjorina Ċisja kienet l-allima tiegħu tal-arti. Dakinhar kienu ħajużaw iż-żeba' u tfal kienu fis-seba' sema. L-allima kienet qaltilhom biex iġibu magħhom fardal għal dakinhar imma bħas-soltu ċikku nesa jġibu.
u għalhekk kien se jkollu joqgħod jaħdem mingħajru. L-allima basret li kien ħajġri hekk u xejn ma ħadet gost b'dan. Il-lezzjoni bdiet, ċikku kien maqtuħ f'dinja liħ jagħti d-daqqit tal-pinsel fuq il-karta biex jipprova joħloq xi ħaġa mill-isbaħ. Tant kien mitluf li laqqas biss beda jinduna li matul dal-proċess xi ftit miż-żebba kienet qed tispiċċa fuq wiċċu, fuq idejh, fuq ħwejġu. U x'ħin indunat b'dan l-allima li kienet qiegħda ddur ma' tfal biex tgħinhom. Tgħidx kemm irrabjat. ċik, għedlek kemm il-darba biex ma tkunx traskurat u ma tċaflas saffarijiet. Issa ra x'ġara. Mhux tab xejn jgħidulek ċikku ċaflas. Għantlu bil-erra. Skartitza. Tal-arti Skartitza fejn qiegħda? ġejja! Fej ħallejtu l-barra.